Il-minuta tibda issa. Mario Kassar, attur, preżentatur u kummedjant. Allura Mario, xi tħobb iktar bit-teatru? Teatru iktar li nħobb l-immedjatezza li għandek l-udjenza qudiemek u malli tajta xi ħaġa tagħtek xi ħaġa lura. Kemm kellek żmien meta bdejt? Kelli 30. Ma bdejtx żgħir jiġifieri U x'issib l-iktar diffiċli fil-komedja? kollox huwa l-ħsieb ta' qabel. Tkun taf x'ħa tagħmel, tkun taf xi trid u fejn ħa tasal b'dak li qed tgħid. To the point. U Notte Bjanka. Mela, jiena joġobni il-prodott Malti. Issa jkux fuq il-palk jew wara l-kwinti ma tagħmilx differenza. Fin-Notte Bjanka jien nkun stage manager. Nara li kollox ikun f'postu ħalli show jimxi smooth. U jekk hemm bżonn niknes il-palk, niknes il-palk.